Jekk naħdmu nikkoperaw nistgħu nipproduċu, inwasslu tibda taħdem power station ġdida l-Malta sal-2016. Qalet dan l-uffiċjal tal-kumpanija Koreana DSME li hija waħda mill-ikbar kumpaniji fid-dinja u li għandha l-akbar tarzna biex tibni impjant bħal dan. Il-kumpanija DSME hija partner tal-kumpanija Sargas li qed jipproponu li jġibu lejn Malta dan l-investiment. Dan ingħad dalgħodu f'seminar f'Lukanda f'San Ġiljan li oriġinarjament kellu jsir jitfit mal-Kunsill Malti għax-Xjenza u t-Teknoloġija li fih ġew spjegati l-benefiċċji jekk pajjiżna jaċċetta power station ta' Sargas. Sargas qed jipproponu li jibnu power station ġdida b'xejn sas-sena 2016 li tħammeġ ħafna inqas minn dik tal-BWSC u li biha l-kontijiet jiġu bin-nofs. Il-Prim Ministru ma jridx li jikkommetti ruħu għal power station ta' dan it-tip għaliex fi kliemu ma jridx li jreġġa l-arloġġ lura għal żmien il-faham. Għal dan is-seminar attendew nies mitħla tan-negozju, għaqdiet ambjentali, l-ex-chairman tal-Enemalta l-Professur Girlando u d-deputat nazzjonalista Jasmine Mulliet. Il-Partit Laburista kien rappreżentat mill-kelliema Joe Mizzi, Evarist Bartolo u Leo Brincat. Ħadd min-naħa tal-Gvern ma attenda għal dan is-seminar. Ajruplan żgħir iġġarraf qrib fil-fla. L-inċident seħħa l-ħabta tal-11:15 ta' dalgħodu. Il-kundizzjoni tal-pilota li għandu madwar 60 sena qatt mhijiex magħrufa. Huwa kien assistit mill-membri tal-Protezzjoni Ċivili u l-Forzi Armati ta' Malta li ħadu lir-raġel lejn l-Isptar Mater Dei bil-helikopter tal-Forzi Armati. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem wissiet lill-Gvern biex il-pis ekonomiku tal-estensjoni tal-lif tal-maternità ma jiġix impost fuq min iħaddem. L-Assoċjazzjoni qalet li l-industrija ma tiflaħx għal aktar piżijiet ekonomiċi. Irrimarkat kif ħafna pajjiżi l-lif tal-maternità mhuwiex imħallas minn min iħaddem għal kuntrarju ta' dak li jiġri f'Malta. L-Assoċjazzjoni ta' min iħaddem qalet ukoll li ħafna pajjiżi fl-Unjoni Ewropea jagħtu aktar minn 14 il-ġimgħa lif ta' maternità. L-Assoċjazzjoni ħeġġet lill-Gvern biex kwalunkwe deċiżjoni futura issir b'konsultazzjoni ma' min iħaddem. It-tilqima tal-5-in-1 tinsab out of stock mill-polikliniċi kollha tal-Gvern. Din mhijiex l-ewwel darba li din it-tilqima spiċċat out of stock għal perjodu twil ta' żmien. Din it-tilqima tingħata lil trabi ta' bejn xahrejn u 4 xhur u tilqa' għal 5 tipi ta' mart u infezzjonijiet differenti. Il-mexxejja militari fl-Eġittu ddikjaraw li mhux se jilqgħu it-talba tad-dimostranti li jitneħħew mill-karigi tagħhom. Attivisti li qattaw il-lejl fi Pjazza Taħrir qed jgħidu li llum huwa l-aħħar ċans għall-Eġizzjani biex l-amministrazzjoni tal-pajjiż tgħaddi f'idejn amministraturi ċivili. Il-mezzi tax-xandir tal-Istat fl-aħħar sigħat ħabbru li l-militar Eġizzjan appunta lil Kamal Ganzouri bħala l-Prim Ministru l-ġdid. L-Armata talbet lil Ganzouri biex jifforma gvern ġdid hekk kif id-dimostranti qed jipprotestaw kontra d-dewmien fil-proċess li l-Armata tgħaddi l-amministrazzjoni tal-pajjiż f'idejn amministraturi ċivili. Ganzouri kien serva bħala Prim Ministru fi żmien il-President Hosni Mubarak li tneħħa mill-poter fi frar li għadda. It-temp għandu jkun ftit jew wisq imsaħħab xi ħalbit tax-xit iżolati għall-ewwel, viżibilità tajba, riħ ħafif mill-grigal kultant ħafif għal moderat, baħar ħafif għal moderat b'imbagħad baxx mill-vant, l-ogħla temperatura 20 grad Celsius, l-inqas temperatura 14 grad, dik tal-baħar 21 grad Celsius, indiċi UV 3.